Nilqakom lura magħna u issa ħdejja għand il-kantanta Anika mill-Gżira Awċija. Nilqak magħna u grazzi tal-li sibt il-ħin sabiex tkun magħna kif kien il-vapur illum, right? Kellimna mill-mikrofon ħalli jisimgħu kseb. Grazzi inti tal-li lqajtni fil-programm. Ifhem, wasalnaw kien triq magħluqa ma wasalna b'xi mod. Xejn ġdid. Iva. Mela, Anika llum qiegħda magħna mhux biex tkanta kanzunetta illi aħna familjari magħhax hija xi cover version marbuta mal-miliet, imma għandek kanzunetta speċjali marbuta ma' dan iż-żmien, infatti ġib l-isem ta' f'dan il-miliet li hija oriġinali tiegħek u naf li għandha sinifikat speċjali u li hija l-qalbek ħafna. Għidilna ftit dwar din il-kanzunetta. Mela, il-kanzunetta ħriġta s-sena l-oħra. U missieri kitib li l-lirika għalhekk hija aktar għal-qalbi, hija fuq il-miliet, però ħafna tfal u ħafna nies ma jistgħux igawdu l-miliet għaliex għandhom id-batijiet tagħhom, id-diffikultajiet u mhijiex sempliċi u mhijiex ħaġa sew li aħna ma nindunawx li qed ibatu daqshekk. Fimt allura? Għanna dejja naħsbu f'ħaddieħor u nirrealizzaw li r-realtà tagħna mhux neċessarjament ir-realtà li qed jgħix ħaddieħor, imma kurżità għaliex jien il-papa tiegħek nafu ftit għaliex naf fil-familja. Hija l-ewwel darba li kiteb lirika l-kanzunetta jew hija xi ħaġa li minn dejjem jagħmel u mbagħad qal ara ħa nikteb kanzunetta lit-tifla, hekk kurżità di għalija. Mela, mhux l-ewwel darba għaliex tħalt f'kompetizzjoni tal-Malti wkoll kien kitib l-lirika ta' kanzunetta oriġinali wkoll u ġifier naraħ jikkomponi kważi kull ġimgħa. Dejjem għandu ħsieb ġa moħħu jgħidli ara forsi tuża l-kanzunetta li jmiss jew hekk. Ara kemm inti gburija u kemm hu gburi bik. Iva, għal ftit li jsib dejjem jagħmel. Xi ħaġa sabiħ ħafna anke jekk il-familja taqsam dak li kollha ma' xulxin. Mela jiena se nħalli fidej Anika biex tinterpreta l-kanzunetta tagħha f'dan il-miliet. Fidejk. Sena u l-isbaħ żmien naħsbu ftit kemm fid-dinja mbagħtijiet kemm hawn tfal jgħixu fiskiet bil-ġuħ imsawta u finkwiet dan il-miliet o kemm nixtieq dan il-miliet saqrib dejn il-bambin immislu idu nanqu ftit inħaddu miegħi l-kopnu rih f'dan il-miliet na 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 storja ta' tifkiriet u twelid fil-presepju tal-bambin jixtieqna ngħinu lil xulxin intu jien il-koll flimkien f'dan il-miliet o kemm nixtieq f'dan il-miliet saqrib dejn il-bambin immislu idu nanqu
Proset emmek lil-Anika, grazzi tal-li anka kont maħna kemm nieħu gost li bis-saħħa tal-programmi tagħna u anka tal-istazzjon Net Television ikonna l-opportunità li anka naqsmu magħkom kemm għandna talent lokali.